Aziz John, nitolbok biex taqra dil-litra li naf li se tkun daqqa tas-sallet għalik u għal-Mark. Kif diġà indikajtlek fuq, iż-żwieġ għalina spiċċa. Ma flaċ ngħidlek dan kollu personali għalhekk deċidejt li naħrab. Fl-aħħar kelli nieħu deċiżjoni. Fuq kollox ma stajtx inkompli nittradik. Saħħa John, u nawguralek li intu ukoll issib imħabba ġdida oħra. Għadek għawintux. Irnexxiela tisaqilhom qalbhom. Mhux aħjar titla' l-fuq. Nitolbuk aħfirli. ħadd ma jaf xejn! Kollha daru kontrija! Wieħed! Kollha ħatbattuha! Sekonna baby.